Matthew McConaughey għamel żball kbir li kien kontribwixxa fuq il-tommu. Għaz wieħed li għandu jitkellem dak. Kontribwixxa fuq il-tommu, ġiġi. Mela il-karozza mhux ħallija barra. Ekk sostna l-esponent laburista u ex-sindku tal-Fgura Anthony De Giovanni waqt programm preżentat minn Andrew Azzopardi. F'diskussjoni mal-ġurnalist Dione Borch, De Giovanni ħasat lil dawk preżenti kif ukoll is-semmija billi tenna narrattiva mbuttata minn esponenti tal-Partit tal-Labor lura fl-2017 wara li seħħ il-qtil makabru tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Ġinti għattajt illi Matthew, għax ħalla l-karozza barra. Ħazbal. Ġiviri inti għattajt għax ħalla l-karozza barra għandu jassumi xi forma ta' responsabilità għal dak illi ġarallu. Mux jek se nimxu dik-direzzjoni, pero dini problema ta' ċertu nies fis-soċjetà li inti tajt li Matthew Caruana Galizia li għadda minn dik it-trauma li tara l-ommok tmut. Ħazballu. Mux zballam, li zballam li tu s-soċjetà, li zballam li tu l-gvern li inti tappoġġja. Illi kien kompliċi. U da mux jgħajdu di għalitu l-inkjesta. Bosta kienu xokkjati b'dak li semaw meta ntebħu li esponenti tal-partit immexxi minn Roberta Bela għadhom jipprovaw ibellaw in-narrattiva li Iben Daphne kellu b'xi mod indirett x'jaqsam mal-qtil ta' ommu. Tant li diversi persuni kitbu dwar l-insensittività li wara De Giovanni meta indubjament Matthew Caruana Galizia għadda minn trauma li ma bħala. Matthew Caruana Galizia għamel żball kbir li kien kontribwixxa fuq il-tommu. Għaz wieħed li għandu jitkellem dak. Kontribwixxa fuq il-tommu, ġiġi. Mela il-karozza mhux ħallija barra. Oħrajn saħqu li s-sitwazzjoni hija waħda tal-biki buħut jistaqsu minn meta il-fatt illi persuna tipparkja vettura barra sar żball. L-aġir u diskors tal-ex-sindku laburista kien ikkundannat bla ebda riservi. Bosta persuni insistew illi meta tkun minn għalik il-mentalità bdiet tinbidel tirrealizza illi kollox għadu l-istess.